tkellmu ma' min iħobbkom u ma' min tistgħu tafdaw, tistgħu wkoll iċċemplu l-1770 jew inkella tkellmuna fuq oli.chat hemm servizzi oħrajn ukoll bħal 1579 kellimni.com hawn ħafna nies li lesti li jgħinukom u ħafna nies irnexxielhom isibu l-għajnuna u marru għall-aħjar. Dan kien il-parir li tat il-psikoterapista tal-Fondazzjoni Richmond Claire Borch lil kull min għaddej minn taqlib f'ħajtu u forsi qed jikkontempla li jweġġa lilu nnifsu jew saħansitra ineħħi ħajtu bidejh. Hija tisħaq diversi drabi dwar l-importanza li persuna titkellem u tiftaħ qalba dwar dak li qed tħoss, anke jekk tajt illi jkun hemm drabi fejn persuna ma tkunx tixtieq tagħmel dan għal diversi raġunijiet. Ħossuhom imbarazzati jew ma jkunux iridu li jaqsmu forsi d-diffikultajiet tagħhom mal-maħbubin tagħhom għax iħossu li ħajkunu ta' peace fuqhom pereżempju, jew hawn min jaħseb li mhux ħajjitwemmen. Min-naħa l-oħra qalet li ġieli jkun hemm sinjali li jistgħu jindikaw li l-affarijiet mhumiex fosthom li persuna tingħalaq fiha nifisha u ma tibqax issib żvok f'attivitajiet li kienet issib żvok fihom qabel jew ma tibqax tiltaqa' mal-ħbieb. Min forsi jibda jipprepara biex jagħlaq ċertu affarijiet, jiġifieri min forsi jipprepara li jibdel xi ħaġa fit-testament jew fil-kont tal-bank pereżempju, jiġifieri nibdew ninnotaw qisu bidliet li mhumiex norma. U jkun hawn min isemmi li ħajamel dawn it-tibdil, dan it-tibdil, allura hemmhekk forsi nistgħu nistaqsu x'inhu jiġri għalfejn. Dr. Borch kompli tgħid li l-ħbieb u l-qraba m'għandhomx jiddejqu jkunu diretti fi kliemhom. Tajt ukoll li tifhem li persuna tħossha mistija jew tiddejjaq tieħu l-ewwel pass li taraf illi huwa l-aktar wieħed diffiċli imma wkoll l-aktar wieħed importanti. Meta nirċievu telefonata jew anke messaġġ għax aħna wkoll nofru iċ-chat għal min forsi ħossu iktar komdu jikteb milli jċempel pereżempju, aħna nkunu nafu x'għandna nagħmlu kif ħanigwidaw il dak li jkun bla ġudizzju ta' xejn. Il-psikoterapista tgħid ma' TVM News li meta jgħaddi żmien u jħarsu lura ħafna nies jgħidula kemm jixtiequ kieku jistgħu jreġġgħu l-arloġġ lura u jikkonvinċu lilhom infushom li anke jekk il-maltemp xi kultant idum jgħaddi u tista' verament terġa' tieħu ħajtek lura u tħossok ħafna ħjar.